15 il-vittma ta' abbuż sesswali ser jiġdu quddiem it-Tribunal tal-Knisja. Dawn ix-xhieda kienu spiċċaw vittmi ta' abbuż sesswali minn membri tal-kleru fi żmien meta kienu jgħixu fl-Istitut Dar San Giuseppe. Għalkemm ħafna minn dawn l-allegati abbużi jmorru lura snin 80, hemm ukoll xi każijiet riċenti ta' abbuż, bl-aħħar wieħed allegatament seħħ fl-2003. Dan l-istazzjon huwa infurmat li fl-aħħar sigħat il-Kurja għamlet kuntatt mal-vittmi biex jidhru quddiem it-Tribunal tal-Knisja. Huma ser ikunu qed jikkonfermaw ix-xhieda li taw aktar kmieni f'laqgħat li kellhom ma' Monsignur Charles Cicluna li huwa l-ogħla uffiċjal fil-Vatikan responsabbli mill-każi dwar abbużi sesswali minn membri tal-kleru. ċemp li persuna assis mill-Kurja u għalhekk nisfer ħaġa ġifieri li bħal speċi talbuna biex morru dil-ġimgħa as soon as possible biex nikkonfermaw l-isqarrija li għamilna quddiem il-Monsignur Cicluna. Fimt u qaluli li biex nikkonkludu l-aħħar fażi biex jikkonkludu as soon as possible. Il-Tribunal tal-Knisja ser ikun qed jibda jisma' din ix-xhieda sena wara li l-vittmi ltaqgħu mal-Papa f'Malta u wara li fl-aħħar ġimgħat il-każ tqajjem il-mezzi tax-xandir. Aktar kmieni il-vittmi kienu wkoll fetħu każ fil-qrati ta' Malta u s-sentenza se tingħata f'Awwissu li ġej.